Lejla tajba, grazzi ħafna tal-li tħaltu segwu din it-taħdita tal-proġett it-tradizzjoni orali tad-Dipartiment tal-Malti fl-Università ta' Malta. Illum għandna magħna lil George Cini li se jitkellem dwar ir-riċerka tiegħu għall-kodba tiegħu dwar strada stretta. George Cini gradwa b'baċellerat fl-arti fl-Istudju tal-Komunikazzjoni u għandu maġisteru fil-ġurnaliżmu. Jallem il-ġurnaliżmu fl-Università ta' Malta, ħadem fl-industrija tar-reklamar u l-marketing u fost xogħlijiet oħra għatta 10 snin korrispondent mal-Aġenzija tal-Aħbarijiet Associated Press. George Cini ppubblika wkoll 3 kotba, wieħed fl-2010 Strada stretta it-triq li darba xelet il-belt, fl-2015 Strada stretta aktar dawl fuq it-triq li darba xelet il-belt, u f'Novembru tal-2021 Strada stretta aktar stejjer mit-triq li darba xelet il-belt. Grazzi ħafna nħalli fidejk, George. Grazzi. Nsellem il-kull min qed jarana. Illejla xtaqt nibda nagħti idea żgħira x'kien hemm strada stretta forsi nifhmu aħjar kif kienet taħdem is-sistema. Għal ħafna nies jidher li ma kienx hemm sistema u ma kienx hemm dixxilpina, però kien hemm sistema importanti għaliex il-ħwienet u l-music halls, il-restaurants u l-businesses kollha li kien hemm, għal forsi minn ma jafx kien hemm wieħed ibiħ id-diski, kien hemm parrukkier u da miskin peress li kien Taljan Caruso kien jismu. Qabel il-gwerra l-Ingliżi ġabruhom il-daw it-Taljani u bagħtuhom lejn l-Italja x'beżgħu li jistgħu jkunu spiji. Ġralhom l-istess dawk it-tfajliet mill-Ungerija li kienu jiġu jagħmlu l-kabere hawnhekk, jiġifieri kienu jisnu jkantaw. Dawk ukoll ġabruhom. Biċċiet minnhom kienu smart dan nisa, jiġifieri biċċiet minnhom iżżewġu Maltin, kien hemm min iżżewweġ sewwa jiġifieri, u kien hemm min iżżewweġ għall-konvenjenza, jiġifieri hemm każi fejn daw in-nisa iżżewġu bħal iżżewġu pereżempju l-Bobby tal-pjano li kien raġel jilbes ta' mara. Jiġifieri kien hemm femminat kif tistgħu timmaġinaw. U dan ma kienx ikun jaf min jgħid il-mara jiġifieri. Però dak iż-żmien il-mara li tiżżewweġ Malti kienet mill-ewwel issir Maltija biex ngħid hekk, ikollha passaport Ingliż għax dak iż-żmien konna kolonja, allura kien ikollok il-passaport Ingliż u tista' titla' l-Ingilterra mingħajr ħafna taħbit. Jiġifieri għaliex qed ngħid kien hemm serjetà għax il-ħwienet responsabilità kienet tal-kap tan-Navy li kien jgħidulu l-Master at Arms u l-kap tal-Army li kien il-Provost Marshal. Disciplina kien hemm, jiġifieri il-Provost Marshal kellu grupp ta' soldati jaqalgħu idejhom iktar mill-boxers, jiġifieri dan jistgħu jgħidu n-nisa setta kienu jisimgħuhom pereżempju Salzetto Tony Pisani li kien Tony Psajla li kien ipinġi u kien biex ngħidlek dam xi 30 sena ipinġi waħdu Malta. Kien qalli tarhom jitfhom fuq stretcher daw, joħduhom ħdej il-Baviera, ħdej il-Baviera kien hemm dar jisimha Provost House fejn kienu jqogħdu red caps. U jisimgħu jgħajjat u jwersaq elda l-soldat, ibiċċruh. U l-Ingliżi l-istess, l-Ingliżi kellhom il-petrol, ix-shore petrol, mhux ix-shore patrol, kellhom il-Navy kellhom tagħhom ix-shore patrol tal-Amerikani kienet. L-Ingliżi kellhom il-pickets. Kellhom waħda ħdejn Victoria Gate fejn ikaxkruhom ukoll u kellhom waħda fuq Puturjal. Is-sistema kif kienet, ovvjament il-Maltin kienu jivvintaw kif jevitaw il-liġijiet jiġifieri il-Provost Marshal jinżel u jara li kollu sew u jara li m'hemmx fajliet u daw jew bużullotti. Allura daw x'għamlu? Biċċiet minnhom għamlu qabdu kellhom mera kbira wara l-bar u għamluha bil-windolin, jiġifieri biex minn dak ma jiftaklux x'inhu l-windolin. Ikun qisu pajpli ta' żraben, again forsi qed ngħid xi affarijiet strambi għal ħafna nies, pajpli ta' żraben isu ġibs verġni bl-ilma insomma u tisbgħu u jiġi isu għandek lega issa tal-ġibs bajda fuqu. Allura meta jħares ma jara xejn. U kienu jagħmlu wkoll bieb isu tal-cowboys biex jiġifieri anke l-pulizija jekk niżel u qed għala xi ħaġa wara s-surġent jgħidni niżilt u ma kien hemm xejn, ma rajt xejn, mhux ma kien hemm xejn, għax inkella l-liġi jafina.
U kellek sistema wkoll kull min kien jaħdem sa stretta irid iġib permess li kienu jgħidulu medalja. Jiġifieri kellek permess għal barmaids, kellek permess għal waiter, kellek permess għall artisti wkoll. Jiġifieri dawn ma setawx jaħdmu jekk ma jkollokx medalja. Jiġifieri il-pulizija jekk tinżel waħda kisib twajlet taħt l-età salla ftit, jiġifieri x'għamel eċitazzjoni u se titla' l-qorti. Imma kien hemm sistema għax nis dak ix-xogħol ikun hemm tibvinta sistema not to break the system mhux biex kissera s-sistema ma biex tgħaddilha mill-ġemp. Għaliex qed ngħid. Pereżempju ġewwa Zoppardi kapsula li għafillu kien qal li pereżempju jkolli tfajlet taħt l-età jitlu l-pulizija ġiel il-pulizija kienu jgħalqu għajn majn taf kif għajn waħda ġewwa. U jgħid li sebtek tfajliet u ċitazzjoni. U kien hemm wieħed jaf jikteb sa stretta jgħidulu Lubjana u dan jitla' tgħidlu isma' Lubjana titla' lill-qorti. Titla' lill-qorti. U jgħidlek ejwa x'għandek? Għandi ċitazzjoni sabu li tfajliet taħt l-età. Teħel 5 liri li kienu flus insomma. U jisteħel hekk ġimgħa ma wkoll abbart l-5 liri. U da jitla' l-qorti għalli jgħidli għax ma kienx qed titla' l-qorti jien jgħidha ta' stretta nidher ikraħ u dak kien raġel politi żomruħu politi jilbes bil-libsa insomma. U il-maġistrat jgħidlu hawnhekk ġewwa Zoppardi għandek aċċitazzjoni kellek it-tfajliet taħt l-età u dak jgħidlu Sinjur qed nidher jien għal ġewwa Zoppardi. Allux jammetti, jew ma jammetti, jgħidlu iva jammetti. Jgħidlu 5 liri jrid jalaq ġimgħa. U dan Lubjana jkollu ġa sistema lesta li jkunu jafu pereżempju tal-ġimgħa mhux ġejjin bastimenti. Allu jgħidu importa Sinjur. Jalaq f'dil ġimgħa. Jiġifieri kien hemm ħafna nies jafu s-sistema kif inhi u jalqu għajnihom ukoll għaliex dak iż-żmien fejn kien hawn xogħol. Apparti il-minjera ta' deb ta' flus li kienet toħroġ minn Sada Stretta, jiġifieri jien għalija il-belt u anki barra l-belt, jiġifieri l-bdiewa u dawk li kellhom ix-xogħol li jidħlu is-suq tal-belt. Dawna minn hemm kienu jgħixu għax hekk il-bledtejn għamlu ħafna flus, se jonfqu s-suq. Is-suq ukoll kien mekka għan-nies ta' barra l-belt għax kienu jiġu s-suq darba fil-ġimgħa ħafna minnhom. U issib ċerta kwalità ta' ġobon li ma ssibx fil-ħanut tiegħek iż-żgħir u kwalità ta' salami u priżet u dan u żebbuġ differenti mentri grocer fraħal żgħir kien ikollu jinnaf żebbuġ wieħed taf kif. Jiġifieri kien hemm dal-flus kollha. Jiġifieri dik waħda minnhom, jiġifieri kien hemm is-sistema kif iddur ftit mal-lewża, mhux iddur ftit mal-lewża tgħaddim it-tieqa insomma. Il-problema kienet, però kienu jgħodu attenti. Jekk il-Provost Marshal, jiġifieri qed ngħidu għall-bastimenti, għal-nies Ingliżi li jidhom fuq il-bastimenti, li jkunu qegħdin jew rifit jew inkella qed jistrieħu il-port il-kbir jew Marsamxett. Għaliex għax wieħed irid jifhem li Malta kienet il-bażi Navy Ingliża fil-Mediterran, jiġifieri il-flotta tal-Mediterran Ingliża, il-bażi kien hawn, jiġifieri daw ħajjitlu jġibu l-ikel, ħejġu jistrieħu hawn, jieħdu kollox, jiġifieri kien hemm familja l-belt jgħidulhom tal-ħassilin. Kien jitla' wieħed minnhom dawn jieħu l-appalti jgħidulhom ordnijiet laqas għadha tuża l-kelma. Jiġifieri jieħu l-ordnijiet ta' fuq il-bastiment mhux il-weġeġ dawk jaslhom huma l-Ingliżi, il-Baħrin. U jieħu wkoll dak kien hemm qabbad sew, jieħu pereżempju tal-Gvernatur, jiġifieri l-linen kollu, jieħudulu u dak iż-żmien kienu jgħaddu l-ħwejjeġ bil-magna isaħnu l-magna fuq in-nar, il-ħadida tal-modija ġwieħ. U jillamtaw. Ħafna nies laqgħodhom jafu x'inhu lamtu, jiġifieri kont tillamta kien hawn espressjoni isek il-lamtat, isek hekk, jiġifieri tant jiġu l-ħwejjeġ sew u bsejn li speċi smart insomma kienu dak iż-żmien ukoll jiġifieri m'hemmx tara. Kien hemm min jaf jaqla lira wkoll, jiġifieri nagħmlu mod insemmu każ in-nisa speċjalment wieħed irid jifhem ukoll il-barmaid kienet barmaid li kull ma tagħmel il-barmaid iżomm kumpanija lil-Baħri u mhux mur mal-Baħrin jew mas-soldati.
Dik kamar oħra li kienet tkun jenna prostituta għalija ma tkunx problema dik. Pero kien hemm minnu smart, per eżempju kien hemm barmaid minnhom. Daw kollha kienu ġehem il-faqar, ġifieri biex ma nallodax ruħna li kollha mill-Belġja u kollha mill-faqar, mill-Malta kollha kienu ġew. U minn Għawdex ukoll, u minn Taslima u minn kollhom kien. Għaliex? Kif ġara l-Ingilterra fl-Industrial Revolution, ġifieri meta bdiet il-mekkanizzazzjoni u l-istil u l-minjeri bdew, il-minjeri kien hemm il-minjeri tal-faħam, bdew introduċu l-ħadid. Allura ħafna nies mill-irħula, dak kellhom bżonn ħafna nies. Ġew, pereżempju Birmingham, li huwa waħed mill-postijiet fejn l-azzar. Malta l-istess, meta semgħu hekk imorru lura ħafna ġew il-kavallieri, ġabu ħafna xogħol magħhom. Bdew jirranġaw il-kottonera, u mbagħad iktar u iktar meta bdew jibnu l-belt, ara kemm trid nies. Taf kif qatt ma kien hawn nies biżejjed hawn jekk nimporta naqbes biċċa, meta l-Ingliż jagħmlu l-breakwater tal-belt, ġabu 400 qalli biex jaħdmu bihom għax dan. You need hands, trid ħafna xogħol tal-idej biex niftiehmu. U di l-barmaid qalt li, per eżempju, kien hemm Ingliż jgħidilha trid nixxilek libsa u dik tgħidlu iva ta' jgħidla imxi ħanixtru issa, tgħidlu ħares, imxi miegħi. Per eżempju, jgħidla nonfoqlek 10 liri, jew 5 liri kienu flus dak iż-żmien. U di toħodha għand il-ħajjata tagħha u tgħidlu minflok nixxi libsa lesta, nista' nagħmel 4 għand il-ħajjata bl-istess flus. Allura tmur għandi biċċa bjela kienet magħrufa l-belt u tgħidilha biċċa ħsib li għal 4 tilbiesi. Għaliex għandha bżonn dak l-irbiesi għax tilbes libsa kuljum. Ġdejda f'jamantax. Kien hemm minn nies waħda kienet xta tiktib qalt li mela tfajliet ikunu ndafu politika, katla kif tista' timmaġna li mara sejra ġoħanut u bniedem jieħu grazzja magħha joħdi ħasilha drink u tkun diżut li din, jew b'xaram gerfex, jew bil-ħweġ dan, bil-ħweġ mhux qegħdin hemm. Jiġifieri dik kienet smart biżżejjed għaltu isma' dawk nagħmel 4. Kien hemm min imbagħad ma tal-ħweġ tan-nisa. Jiġifieri ħwienet tan-nisa, ħwienet bijaw ħweġ tan-nisa kien hemm ħafna l-bilt. Għawdi titlandu, pereżempju, da jismu Fredu biex ngħidu nsemmu isem, u tgħidlu Fred jiena kien hemm baħriet li libsa ġej għandek. Però mhux se noħodha. Lil-baħri ngħidu kemm oġbitni imma rtitella li ftit il-keffa. Għatlu mbagħad niġi l-għada, pereżempju, jekk 15 lira, nittini l-10 liri u żomm il-5. Jiġifieri di waħda minnhom. Jiġifieri kien hemm dawn is-sistemi fejn ifhimni waqt jisirqu l-ħadd. U daw il-flus għandhom bżonnhom, jiġifieri. Again, ma ninsewx il-kontest, jiġifieri tfajliet fejn setgħu jaħdmu dak iż-żmien. Imkien, għax ma kienx hawn edukazzjoni, ħafna tfajliet għadhom sal-lum, tfajliet jiġu minn tul jien nikpi ma jafu skola biżejjed, ħaseb wara dak iż-żmien. Però ħanibdew naqra bir-ritratti. Dina il-landa. X'inhi l-landa? Il-landa hija il-barmaids kienu jagħmlu l-landi. Semmur nagħmel il-landi. Ma kienx taqma jgħidu hekk. Saret espressjoni l-bet isek landa kienu jgħidulek, jiġifieri ma tiswa xejn kważi. Il-landa kienet tkun, kif qed taraw għandha N u L fuqha ippanċjati. Issa daw jew kienu jsuru d-dokkjard minn taħt, jew kienu kun hemm xi ħadd jagħmilhom l-om, kun hemm xi ħadd jagħmilhom l-om. Ġieli kien hemm landi ornejt ħafna, jiġifieri jagħmluhom żgur f'xi ditta barrax. Pereżempju kien hemm tal-Kajro barrax, kien hemm Kajro bar sa tas-sitta u Kajro bar ta' Sliema. U daw vera ishom muniti. Issa dik x'inhi, dik hija meta barmaid tieħu iħallsula drink nagħmlu mod, ovvjament tal-barmaid ma jkunx alkohol inkella tisker. Jiġifieri nagħmlu mod id-drink jiswa 3 euro għall-argument. Nagħmlu mod dik tiswa nagħmlu mod 1 euro. Skont jekk ikollix paga jew le. Jekk ikollha l-paga fix-xahar ukoll tkun inqas u jekk ma jkollix paga jekk tuħu 2 euro. Jiġifieri dak fl-aħħar tal-ġurnata il-waiter iġibilha kull darba li torna jorna la drink għalija tiegħu waħda jkollha l-portmone tfaħħom fiha u fl-aħħar tal-ġurnata l-mod għandu 20 euro. Taf kif? Jiġifieri, ovvjament l-isem kien ikun jew tal-bar kif qed ngħidu nkella ta' pereżempju tal-pesu ġieli kellhom JB jew nkella Loop bar. Daw il-medalji li għattilkom l-ewwel. Din għandha miktub fuqha Music Hall Artist.
21 dak il-number tal-pulizija ma nixxu ngħidu. Frank il-bibi kien qalli li lu kienu jgħajtu biex jaraw jekk dil-artista vera taf x'kanta. Allu ħafna drabi kienu jġibu l-partitura magħhom, kienu jġibu l-mużika magħhom, allura kien imur id-depo u jismagħhom jgħid jġibu l-partitura ġilli darba ġiet Indjana ma stax naqbad x'inhi l-mużika, għalli però irid indoqqa. Għalli s-surġent jgħid li għaddiet din u ngħidlu hija għaddiet. Ifhimni di tkun ġabuha, ikunu ġabuha tru aġenti, dawn ma kinux jiġu it-tfajliet mill-Ungerija u hekk dawn tru agents bħalma jiġri llum. Nagħmlu ma tax id-dinja tirrepeti ruħha. Ħafna nisa li jaħdmu paġi fil-barranin minn dik in-naħa jiġu mill-Ewropa tal-Lvant. Għaliex hemm il-faqar ukoll. Jiġifieri jaħseb wara dakinhar, illum għadhom mill-faqar. Di tal-waiter, jekk taraw għandha waiter fuqha. Issa di waiter interessanti għax waiter jekk jaħdem ġaħanut tan-nisa ma kellux paga li jistramba, tgħidli mela x'kien jagħmel. Dabbar rasu jew itieħ bin-nieqes kull darba l-Ingliż għajdek ġew pjaċieru fis-sakra ma jindunax ġieli kun hemm xi ħadd jinduna ta' jiġifieri. Imma miskin u hekk joqgħod iparlax joħroġ fit-triq, joħorġuh fit-triq insomma. Jiġifieri waiter jaħdem ġo restorantija ma bħanut tan-nisa liha. Id-barmaids kienu jgħinuh pereżempju jgħid dak kien imur u jgħidilha nġiblek temer u tgħidlu lill-Ingliż he gets us to tea, ħalsu lejġi. U ġew kapsul qalli pereżempju t-tekin ikun 6 pence u tgħidlu flok xelin tgħidu ġixxelini dik dak ma jkunx jabu jtidi ġixxelini. Jiġifieri kien hemm ħaddiema fl-istess ċirku u jgħinu xulxin taf kif. Dina tal-barmaids MP hija Malta Police kif qed jista' jaħseb u n-numru 2307 dak ġust. Dan huwa l-famuż Frank Camilleri, il-bibi. U dik hija Najni il-mara tiegħu. Najni kienet toqgħod u anki Frank kienu jgħodu Strada San Giuseppe, ġifieri d-diju balli kif tasal fit-tarfnet ta' Sada Stretta se ssib żewġ toroq għandek Sada San Giuseppe tismawni tal-belt ma ngħidu strada, imma ngħidu Sada Stretta, Sada San Giovanni ngħidu. Ma nafx għaliex, kissirni għal-kelma insomma. U anki Frank kien joqgħod it-triq tal-Franċiżi, jiġifieri l-istess triq. Misser Najni u omma kellhom ħanut. Hemm misfil. U kont għattilha biżi, għadli ma għax nieqfu biex bilda. U bdejt ngħid imma ma jaqfux hemm misfel kif jista' jkun. U darba qed inqalleb ukoll fuq Santirmu kienu joqogħdu bileted jiġifieri jorqdu hemm 1000 soldat. 1000 soldat, jiġifieri dawn iridu joħorġu jxorbu. Għax l-Ingliżi jxorbu, anke l-Ingliżi pereżempju kellhom wet ships, jiġifieri il-bastimenti tagħhom kien hemm l-alkohol fuqhom. Mhux biex jisorbu jiskru dak fil-11 kienu jagħmlu spirits jgħidulhom. Ir-Reġina Vittoria kienet ħarġetilhom tot tar-rum, imma l-idea kienet fil-bidu biex jimsu għonqom biex ma jħamġux l-uniformi, ma jxorbu, sew tiħabbad marsu għall-uniformi l-Ingliż. Anyway, Frank wieħed mill-mużiċisti l-kbar, jien nixtieq li hemm Hall of Fame tal-mużiċisti inkluż tal-lum, ta' jiġifieri biex ma nagħmilx distinzjoni għax minnu bravu. U dan għandu jkun hemm daw ħafna minnhom ta' setta kienu ta' vera. Dak Frank Camilleri għara kemm kien żgħir għalli kont isni Charles Chaplin, George vera, tu vera. Hemmhekk qiegħed imma Las Vegas li kien qiegħed sada strada teatru ftit il fuq minn Sada Stretta. Di barmaid Rita McBee kienet iż-żewġet Amerikan taż-żejt, għax kienu jiġu għamlu ħabta jiġu Amerikani taż-żejt mill-Libja. Hemmhekk forsi għandu 20 sena. U mbagħad kienet tmur is-sifer fejn kien imur ir-raġel ġifieri Tripli, l-Alġerija, l-Ġermanja. Nifhimni, kien hemm oħrajn iż-żewġ Ingliżi. Kien hemm oħra barra dak Lubjana li semmejt li kien jikteb u jidera għan-nies il-qorti. Kien hemm oħra, hemm xi tnejn oħra, waħda minnhom kien jgħiduna Sunta tal-Ittri. U x'kienet tagħmel di Sunta tal-Ittri? Pereżempju kien hemm Ingliż jieħu grazzja ma' tfajla u teħ l-indirizz u dejk tbilha u di ma tafx tikteb u taqra. Allura tmur għand Sunta tgħidla x'qalli sunt u taqrala hekk u tfehmha x'qalla.
u tajdlek tiktiblu, u tiktiblu. Ġifieri dabba t-tiegħi x-xalin jew 18 bijaj. Dina Rita. Issa biex niftehmu dak ir-ritratt qiegħed biex jurik kemm huma kbar id-dar. Daw Rita kienu 8 aħwa u huma missiera. Tistgħu timmaġinaw ġo mezzanin triq il-Gandus, il-biċċerija. Ġifieri faqar enormi, ma nistgħux nimmaġinaw il-faqar li kien hemm. Jiġifieri biex intikom idea, dina triq il-Gandus. Ir-ritratt meħud minnaħa ta' Strada Cristoforo. Fuq ix-xelluk tagħkom jiġi fuq hemm jgħidulhom paġġaturi. Issa dawk il-paġġaturi kienu joqogħdu n-nies il-familji li kellhom il-fran taħt. Għax qabel il-gwerra taħt kien hemm 4 fran u 4 fran, ġifieri kien hemm 8 fran għax il-biċċerija kull m'hemm triq il-Gandus li għadina parallela magħha hemm triq San Carlo. Daw kienu joqogħdu fil-paġġatur, toilet xejn, ħadd m'għandu toilet id-dar biex niftehmu, jiġifieri tinqeda d-dar ġo slopp, dik ħadd nagħmlu fuq il-Baħrejn Ingliżi għax l-Ingliżi slopp jgħidulu abbord il-barmil. U mbagħad toħroġ filgħodu biċ-ċerimonja, toħroġ u tmur tarmi f'toilet wieħed għal kulħadd, kemm jun il-toilet wieħed. L-istess kien jiġri fil-kerrijiet kollha tal-Belt biex niftehmu l-kerrijiet kienu kellhom internal yard bitħa interna. Għax dak l-idea dik kienet. Ikollok kuruturi dur mad-dawra, għandek isu kaxxa, u kollha filgħodu jħorġu bir-ritwal insomma biex ma nsemmu xejn, u forsi qed jiekol ndejqu. Dan ritratt li tallimt ħafna minnu jiena. Dik il-mara li hemm fin-nofs hija n-nanna li qiegħda fin-nofs hija n-nanna tat-tarbija. Tal-lemin huwa n-nannu tat-tarbija, ovvjament l-ieħor huwa Dominikan, u wara dik tan-nofs hemm Pawlu Mifsud. Pawlu Mifsud kien Mastru Daxxa, triq San Giuseppe, u saqsejtu l-mara fejni fil-Mamudija. U fakkarni, għax ommi l-għol waħda xratna kollha d-dar, jiġifieri aħna m'hemmx sptar. Jiġifieri anke tiġi il-qabla, il-midwife jiġifieri, u tsejt it-tija Ġorġa kienet waħda minnhom. Ġenwilment kienet ġib mar oħra għax komplikata, l-isptar komplikata taħseb wara d-dar m'għandek xejn. Ma dan nisa kellhom ċerta sens ta' u kienu jgħaddu minn ħafna affarijiet, ismawni kienu jmutu ħafna drabi ta' ħafna affarijiet u ħafna nisa. U dak iż-żmien in-nisa tittoqgħod wara 4 ġurnata d-dar ma toħroġ. Illa li kienu jibżaw li jieħdu pereżempju rieħ jew ċmajri jew hekk. Allura x'kien hemm il-mara l-oħra x'inhi jgħatlu l-Pawlu. Għalli dik jgħidula r-reffija. Għatlu r-reffija x'inhi, ma xejn qatt ma kont smajta di tar-reffija. Għalli r-reffija żomma iżomma l-ħin kollu. Mbagħad tmur id-dar u jekk għadha tieħu l-ħalib treddaħħa mbagħad tak. Imma dik terfaħħa tuħsiebha biex ngħidlek. Ma nafx kemm sar li ħin jew fadal li ħin, m'għandix idea. Kemm fadal jiġifieri. Proset. Strada stretta kien ukoll. Joħloq xogħol, ħafna xogħol, għal ħafna nies, x'għidu li xiġifieri ħafna nies. Li jitilgħu ibijaw, pereżempju, kien jagħmel bċiesem bil-bajtieba su jitla' ibijaw. Kien hemm dalba il-bajdoba dan minn Zaħa Żebbuġ. Kien jiġi bil-bigilla, issa ma kif kien jiġi. U Pawlu kien qalli kien ikollu l-borma ġo l-offa. Però ma d-dawra bejn il-borma u l-offa kien ikollu spazju jagħmel is-sufri biex iżommu sħun. Taf kif? Għallu malaj kien ibieħħa. Kien hemm tnejn ibijaw ir-ravjul, kien hemm ġuż ir-rax ibieħ ir-ravjul. Issa dina simgħu l-komplikazzjoni u d-batija kbira li kien hemm. Mela dak kellu żewġ titfal ċensu u Ġużi. Ġużi kien ibieħ jgħidulu Ġoni ovvjament mhux Ġużi, le Ġoni kien it-tifel. Kien ibieħ il-bambaloni, llum ngħidulhom donuts kollox bil-moda għall-ismijiet. Daw kienu jitilgħu Strada Stretta jaraw minn irid ir-ravjul lest ġifieri bimolli bit-salsa u bil-ġobon.
U jinżlu u l-missierhom jgħidlhom irridu tant ravjul. Dak jagħmilhom ir-ravjul, jallihom, ipoġġihom ġol platti, jaqlibhom fil-platti, ommhom tagħmel it-salza, tagħmilhom it-salza u l-ġobon, jagħmluhom ġo telar żgħir tal-ħobs, forsi għandu amment tat-telari tal-injam tal-ħobs, jagħmlu telar ieħor kopja tiegħu fuq biex ma jaqa' xejn u jitilgħu sa stretta jbigħuh. Allura mbagħad titla l-platti u titniżilhom u tittaħsel platti, ġifieri tgħidli kien jaqla flus imma fimni il-kedda li fiha hija xi ħaġa kbira u biex tagħmel hekk. Kien hemm ieħor l-Ġermaniż jgħidulu l-Ġermaniż ma kienx Ġermaniż, kellu ħanut tal-imbit. Dak iż-żmien tiskanta, kien hemm ħwienet imma tal-imbit kienu jkunu. Kien hemm karmjana tal-imbit ukoll, ġifieri dejn ikun ukoll l-imbit, il-mon min jaf minn fejn ġej, anke tal-lum tal-min jaf minn fejn ġej, imma insomma. U dejn kienu jmorru u jieħdu l-ħobs hemm u jixxu l-imbit u toqgħod tikol hemm u ma tieħu l-ħobs miegħek. Jiġifieri kulħadd iġib tiegħu. Da Ġermaniż kien itella, kien jagħmlu f'gardarum u kellu żewġ titfal jgħidulhom ta' balol u jtellaw il-gardarum kollox u mbagħad itellaw hemm ħafna logħob. Jiena the mind boggles ma nafx kif kien irnexxielhom daw jagħmluhom dawn l-affarijiet. Din Rita Liza Malija ta' Anjello kienu jgħidula, mhux kienu jgħidula, għadhom jgħidula. U dar ritratt għamlet ċara bil-ħadit għalli, għatla da permanti li bil-braġoli għamiltom. Kif għaddu bil-braġoli bdejt netħat, il-braġoli bħalissa kienu, il-braġoli tal-ikel. Għatli di kienet tkun ħadida bħal klip ħadida, ma il-klips ta' tfajlit illum tan-nisa u tal-plastik. Għadli di tkun tal-ħadit. L-istess tiftaħa bil-klip minn wara u taqbada. Għadli mbaċċari uqot. Di għamlet karriera interessanti ta' xomma kienet tikri il-flus l-barmaids, kien hemm ħafna nies jikru l-flus l-barmaids, tgħidli għaliex waħda għax kien hemm din l-idea naħseb ħadu minant l-Ingliżi tomorrow never comes, għada ma jeżistix, jekk ilhom lajt 40 lira ħana l-40 lira għada u pitada. Li ma jistax ikun għax inti sada stretta kien ikun hemm momenti ta' kwiet. Għaliex għax il-Baħrin, il-bastimenti kienu jmorru fuq cruise jgħidula, mhux cruise minn daw li mmorru aħna ta' meta jfet lilna insomma nduru l-ewlem. Li dak cruise training kien ikun. Jiġifieri missieri kien baħri u missieri kien jiġi kull sentej id-dar. Tgħidli għaliex kienu jmorru l-Far East, jiġifieri l-Asja, is-Silon, l-Indja, jiġifieri dan taf kif cruise, tgħidli u kien jidħol u kien jiġi d-dar ma nix ngħidu mal-Baħrin l-oħra li ma kellhomx id-daraw joqogħdu hemm. Allura dik kienet titla' il-barmaids ma kienx ikollhom flus. Jekk inti għamil ġimgħatej tajba u għamil 3 ġimgħat ħżiena jew ma tbaħħalx lira, daw kienu jew jilagħbuhom jew jonfuqhom jew jmorru jxorbu, jiġifieri kienu jħobbu they live, they used to love life as well. Għax tagħna pereżempju waħda minnhom kienet qalt li il-gost tiegħi jiena tessi xid. Qalt li nisfen, nu pjaċir nisfen. Qalt li allura qed immur hemm nisfen jiena u nixrob u naqla l-flus u nżomm it-tfal sew. Speċjalihom kienet ħajja hekk. Però daw kienu jiselfuhom bit-25%, jiġifieri fuq lira toħodlok 18 biej. Allura Liza kienet għadha tifla imma smart ħafna u għamma kienet tgħidilha itla' li pereżempju is-Silver Horse u hemm ċetta u Mary u Rita u Vanna insomma qed nifin tal-ismijiet. U għajdilhom ġejt għall-flus. U tgħidilhom, tgħidilhom isma' jekk iddu ma tħallsu ma tagħhomx iktar ommi u tinsel bil-flus. Kien hemm oħrajn ukoll jisselfu ħafna, tgħidli kif jisselfu ħafna. Daw kienu tal-ħwienet li jisselfu issa għaliex. Għax bniedem kellu bżonn, ġifieri meta jara tfajla sabiħa mmen sada stretta irida ġol-ħanut għandu. U għamlu ħabta fi żmien 50, jiġifieri qed ngħidu 1950s. Biex nimpoġġu naqra kultant ngħid 50 u ma dak li jkun jibda jitlema 50 u m'għandhom raġun. 1950s qed ngħidu. Bdew jitilgħu ħafna Maltin Soho, għax kien hemm Maltin oħra qegħdin hemm jaħdmu, u niżlu tfajla magħhom.
Mux sempliciment bi jgħidu isma din tajba l-barmaid, sabiħa, barranija, taf kif. Allora tal-ħanut jiġi fuq hekk pereżempju jgħidlek isma' xi trid u ġibha fil-ħanut tiegħi. Barmaid qed ngħidu. Tgħidlu jgħidu 200 lira. 200 lira. U da ma jkollux 200 lira. U jisaqsi l-Lisa jgħidilha saqsi l-ommok għandix tista' sellifniex 200 lira. Issa di d-daħqa tagħha kienet li di tħallasha u tista' titlaq l-għada. Tista' m'hemmx kidba m'hemm xejn, jiġifieri taf kif. Jiġifieri kien hemm da kulħadd kien isellef, min seta' jsellef, jiġifieri. Pereżempju Omm Oscar Lucas l-istess kienet Portinara, sada sekta, kienet tinsel sada stretta u sellef il-flus. Again, 25% fil-lira. Asnu ħolmu, illum il-Franċi Bank tajdu ta' 25 illum Ġermanja qed joħdulek il-flus biex iżommulek il-flus. Jiġifieri negative interest jgħidu, jiġifieri mhux iżidlek biċċa żgħira, joħodlok biċċa żgħira minnha. Minn qed jismani forsi qed ngħid ħafna affarijiet u jrid jiċċallenġjani jew saqsini fl-aħħar ikonna ċans ta' mhux problema. Dan akwarell ta' Paul Caruana bravissimu da' watercolor għal dawk li ipinġu jafu l-watercolor kemmu kattiv, għax il-watercolor k'tamel żball, you've had it, m'għandek ċans tirranġaħ. Mhux bħal żeba taf kif tatti. Imma l-watercolor u Pawlo tantu fin fix-xogħol li l-abjad iħalli l-karta, l-abjad tal-karta mhux ikun watercolorist jużaw l-abjad u mbagħad le. Issa tajdu li dal-watercolor x'kien. Għal min ma jafx dik l-spiritera konna jgħidu la Primus, id-ditta Primus, spiritera tal-istin konna ngħidula. Dik il-biċċa ta' taħt kienet tkun ngħid għal min jafu forsi m'għandniex ngħidu jaf. Però min ma jafx infehmu ftit. Biex it-tfal tiegħi għan-nies qatt ma raw dik ukoll. Jiġifieri dik il-isa bażi dik mimlija petrolju, hemmhekk ikollok il-ġewża fuq u titfala spiritu, methylated spirit, ma nafx jgħidulu bil-Malti. U tqabbad b'suffarina insomma, però effiċjenti ħafna dik mela jissajjar. Dak Mr. Lisa kien jitlab il-bsietzen u mbagħad filgħaxija kien ifettillu quddiem it-tarġa quddiem il-bieb, jagħmel spiritera hemm il-estim il-ġurnata qabel il-ħmira sewwa u jagħmel isfineċ tal-bakkaljaw. U jiġu tara dak il-ġifieri x'jgħidulu bħalissa ta' fuq. Il-banju mhux banju jgħidulu insomma, se jgħidulu bħalissa taħrabli. Il-friskatura, x'kienu kien hemm friskatura tara nemel irid ikun ma nixxi ngħidu. Jalli żejt u jitfaħħom għad li wkoll ħaġġa għalihom dawn l-imbirkin sfineċ. Jiġifieri kien ħafna nies ibbagħtu ħafna u fil-għodu kien joħroġ bil-ħwejjeġ, jiġifieri dak iż-żmien dal-aħħar sidna jgħidulu faldu. Faldu huwa dak il-bniedem li joħroġ fit-triq beħ il-ħwejjeġ. Fit-triq, ħwejjeġ jiġifieri x'jgħidulhom hawn srivet u affarijiet hekk ta'. Kombinazzjoni jiena mmur il-printer tiegħi qed rendi u hemm wieħed mill-belt għadu jmur hemm bil-karettun jimbuttaħ bideħ. Issa ma nafx jekk hux joqgħod hemm jew jwaslu hemm, imma fit-toroq bideħ jidawru dal-karettun. Kif kienu jiġu l-belt, il-belt kienu jiġu ħafna nies hekk. Dita 3 karti. Jitfgħu 3 karti kienu jgħidu, jiġifieri degi again, watercolor ta' Paul Caruana, bravissimu, dak kien ikollu xi 4 mdaħlin miegħu fil-istorja. Jiġifieri ta' 3 karti kol ma jkollok nagħmlu wkoll ikollok żewġ assi. Għal-forsi ma jafx il-karti ħafna u jkollok donna. Allura jgħidulhom find the queen. Find the queen and win. Find the queen jew kellha jkollok żewġ assi. Jiġifieri żewġ karti l-istess, mhux bil-fortasti ta' biex niftehmu. U jkollok il-joker. Allura jgħidak jew find the queen, jew find the joker. U kulħadd jitlef m'għandekx ngħidu, m'għandekx bħal-każino, m'għandekx ċans terbaħ. Għax hekk terbaħ, ikollu sħabu jgħidulu police coming, police, kulħadd jaġru l-flus, jiġru ħarbu li, ġifieri darba laqas dak li jarbaħ darba m'għandu ċans, għas meta telab xi logħba kultant, suppost 75% għall-kasino u forsi 15 għall-labi biex niftehmu. U dan il-Max li kien jitfa' 3 karti wieħed minnhom. Ara naqra x'moħqri jara, jgħid fl-art ta' fuq ċangaturi sa' stretta. U jitfa' 3 karti.
ġili għax Roma, ġifiri semmi li kas, per eżempju, għalli fil-karnival konna niftħu għal-Maltin, u għatlu Max, għax il-Max jgħidu, Freddy Zammit. Għalli għal-Maltin, għalli għax daka il-karnival kien jisir qoddim il-palazz tal-gvernatur, kien jgħal u għemmek isfin kien jisir qoddim il-pjazza tal-president, tal-gvernatur tal-izmin. Għalli għallura għaddu għek daw. Jinżlu bieċa minn triq l-isqof, l-arċisqof ċoħe. Il-belt għadhom jgħidu l-anzjani għadhom jgħidu la triq l-isqof għalax kien fl-1944 meta Monsignor Gonzi laħ arċbishop, arċisqof. Allura il-triq saret triq l-arċisqof, anyway. U da għalli jitfaw, għalli da, kull ma jkollok nikolomlok, noħodomlok. Għalli ġilli konna ndaħlu baħri maħna ta' ġifiri, għalli jemma kien donaw sħabu. Madonna xanna għek. Skużi? ħafna nies tiskanta. Jien ġilli ngħidilhom pereżempju naf in-nannu tat-tali li kien ikollu l-ħwienet u dan illum minnu, jiġifieri dan għannu kien ikollu ħwienet sal-istetta u dan qiegħed maniġer tal-lukanda. Ma ngħidu taf li dik probabbli wiritta intment in-nannu u jgħidlu Madonna qatt ma ħsib ta' dik. Tinsiex ara intom kollha li qed taraw jew forsi qed tisimgħu intom fejn wasaltu llum. U tajt Madonna n-nannu, in-nanna, missieri. Kellu di n-namra, kellu di l-passjoni għal xi ħaġa. Issa di minni, di Giovanna Xkembri. Giovanna Xkembri kienet miżżewġa lil Carmelo Xkembri li kien id-duq mużiċist. It-tifel tagħhom qed minnhom huwa Brian Xkembri, direttur tal-orkestra. Issa da in-nannu ta' Giuseppe ta' Giovanna kellu l-ħwienet. Sejjuh kien iġib, kellhom il-Morning Star, wieħed mill-Barnett. Kien iġib l-artisti minn barra, tgħidli minn hemm ġiet uħuh ieħor huwa Giuseppe Xkembri Bonaci, il-professur li għallem wkoll, bravismu fil-letteratura kitba ġifieri tgħid daw minn hemm ħarġu u l-argumenti hija tox tiddieq minn fejn ħriġt. Dejjem ftakar minn fejn ġejt u tinduna fejn wasalt li sabiħ ammensu. Dik bil-qiegħda hija Mari tal-Morning Star nafu għal-belt. Ovvjament illum qiegħda mal-Anġli kif qed jista' jobsor. Dak magħruf tal-ilaw tal-lemin huwa ċensu Borġ Bonaci. Aħna tal-belt kulħadd jaf, aħna mhux il-festi interessawna l-iktar sandu minn San Pawl. Iktar interessana l-karnival u l-futbol. Ġifieri ċensu għamel karriera futboler tal-belt u futboler ukoll tal-nazzjonal. U dik uħtu, jiġifieri dawk it-tfal, it-tnejn tfal ta' Mari tal-Morning Star, dik hija nena. Hemmhekk qiegħda l-Cotton Club, però ġara li sadastretta bdiet qisha tmut wara t-tieni gwerra. Illa li bdew jiġu iktar soldati mejtin biex jieħduhom li hemm biex jixorbu. U soldat altru ġej biex jixrob jibda jaħseb li forsi dal-aħħar grok mentri wara ġej disillusion to ser lura, biex minnhom inkapaċitati msika għax kienu weġġaw sew. Allura il-Morning Star għal-uħ u telaw il-fuq dal-Cotton Club kien viċin ħafna ta' Stadda Teatru biex niftehmu. Daw ta' Grazie Daniel. Daw kienu famużi ġifieri barra l-Morning Star, kienu ħadu wkoll il-metro. Issa l-metro kien xi ħaġa tal-għaġeb. Min jaf lil Thomas Pynchon li huwa awtur Amerikan kiteb romanz jismu V. Ħadd ma jafx isemmiha V, ma jiddeskrivi lill-metro. U hemm xi ħaġa sabiħa immensem. Anki sa setta tissemma hemm ktieb ieħor jismu The Jukebox Queen of Malta. Forsi min qed ifittxhom dawn. Biex ngħidilkom naqra forsi tgħidu li Pynchon min hu. L-Amerika konsidrat wieħed
l-ewlenin, kittiba ewlenin ta' seklu li għadda bħala letteratura u moqri ħafna fl-Universitajiet Amerikani biex niftehmu. Ġifieri ċerta affarijiet jimpressjonaw ħafna affarijiet n-nies oħra. Dik il-binja fejn hemm dik it-tabella kbira fin-nofs, hemmhekk kien il-Morning Star. Issa da Gianni u missieru Pawlu, jiġifieri Pawlu jiġi nannu ta' Giovanna Xkembri, li semmejna l-ewwel. Fuq kellu, dik kienet kerrejja propja, allura isfel kellu il-music hall, tibqa' sejra s'isfel net, sa kantu narsija kważi, u fuq kien kmamar u jikrihom. Kienu jikru l-kmamar, jiġifieri dawk iż-żewġ isimhom. Hemm interessanti dawk li kienu krew in-naħa ta' barra ta' ġewwa ġifieri dak kont tara Marsa Mxett u staslima kollha. Allura il-bastiment Ingliżi fil-waqt il-port il-kbir kienu jidru bil-pruwa l-ewwel, hemmhekk Marsa Mxett kienu jduru jitlu bil-poppa l-ewwel. Għax ma kellhomx fi jduru daqshekk ma nimmaġina jien għax ma nafx għaliex, jiġifieri konna mmorru nistadu aħna li hemm, ġifieri daw kienu jduru barra l-bokka ta' Marsa Mxett jitlu bil-poppa l-ewwel, wara biex jiftehmu minn x'ismu. Di interessanti, ġifieri il-slums twaqqgħu fil-1970s twaqqgħu. Però kellna problema mbagħad mal fuq l-istatus tal-belt mingħand il-UNESCO. U l-gvern kienu qalulu, l-kull gvern jgħidulu jekk inti ħadd tkisser u twaqqas se titlef l-istatus ta' belt ta' heritage, heritage city. U l-gvern kellu jieqaf ovvjament. Dan Wally Sheed. Hemmhekk qed taraw kellu ħanut il-fgura. Wally Sheed kien beda ta' 14 sena, x'missieru kien buħaddas u miet meta kellu xi 5 snin Wally. U ovvjament ommu spiċċat ma ħadet xejn mingħand l-Ingliżi, ma nafx għaliex. U beda jaħdem fil-ħwienet dan. U spiċċa kellu ħanut sa setta. Da wieħed qallim l-iktar li baqa' hemm jobsoru jew denni xi darba tqum sa stretta, però ma ninsewx ukoll fi żmien sa stretta anke Maltin kienu jinżlu. Tajdu li għaliex biex imur joqgħod jisfen ma' mara x'kien naħu jisfen taf kif u jħallsilha drink jew tnejn tagħmel żewġ landi miegħu mhux meta jkun hemm il-Baħrejn u s-soldati għax inkellhom m'għandux ċans. U l-karozzi tal-linja ħafna drabi fid-disa kienu jieqfu jiġifieri dan hekk ġie minn xi raħal minn fejn kien. Irid imur lura għad-dar, jiġifieri. U Wally Sheed spiċċa kellu ħafna xogħol, jiġifieri. Però hemmhekk qed tarawh isu orkestra kemm għandu taġnijiet u affarijiet biż-żejt hemm u jsajjar. Kienu karattri again bla skola ma kellhom business management ukoll għax da biex tieħu ħanut u taħdem. Interessanti ċerta ħwienet pereżempju tal-Mackay Ġilardu u Tony Mackay kellhom numru ta' music halls fosthom il-Silver Horse u l-Lucky Wheel. Il-mara ta' Tony kienet awċija. Il-mara ta' Ġilardu kienet awċija. Tuħ sipiet, jiġifieri, tuħ sipiet mexxi kienu jgħidu la majjistra. Again, mhux il-majjistra li kienet tixtri trabi, ma nafx hekk għadix tintuża l-kelma wara kollox majjistra jien. Di kienet tuħsib u tagħmel l-affarijiet. Jiġifieri anki kien hemm waħda kienet tagħmel show ma' Topsy kellha l-stage name awċija kienet ukoll. Ġifieri kienu ħafna nies. Anki li kien ġara wkoll kienu jiġu awċina u l-belt, it-tlieta u l-ħamis kienu jiġu l-awċina bijaw il-suq. U kienu jinżlu l-hemm u ġieli ħadu grazzja ma' Maltija u bħawaw. Jon kella l-Maltija marretaw dex, jiġifieri. Sa stretta kienet isa fejn jintaqgħu wkoll il-maħbubin anyway. Hawnhekk kważi wasalna fl-aħħar dak l-ewwel ktieb li ħriġt kien jismu Sada Stretta triq li darba xelet il-belt. Dat-tieni wieħed jismu Aktar dawl fuq triq li darba xelet il-belt. Interessanti l-immaġinazzjoni ta' ċerta nies fejn tmur. Jekk qed taraw dak il-ġismu fin-nofs, isu għandu mobile f'idejh. Araw nara ġifieri.
Isu mobile propja, probabli xi kaxxa ta' sigaretti, ma dak iż-żmien kienet dik. Iċċempilli mara tikpi, Ingliża, toqgħod Malta. Għad li I can't believe he lied to me, kemm gidibli. Għattilna naħseb għandek wrong number u jien, min gidiblek u. Għad li dak ir-raġel tiegħi. Dak. Għattela żgur għad li xfu ħafna. Għad li meta saqsejtu, għatlu kont insel setta għalla li għad ma nżilt. Għattila ma dan, waħda minn tixċerta li hu. U issa, ifimni dawn ħafna drabi, kienu jinżlu biex jgħodu pjaċiru. U hemmhekk għandek uffiċjali, ġifieri dak kien post fej setgħu jitlu l-uffiċjali għax uffiċjal ma stax jidħol f'ħanut fejn il-baħrin biss, ġifieri kien hemm ħwienet. Pereżempju, Rexford kien officers only, ġifieri jitlu dawk biss. Però wara l-gwerra waqaf ix-xogħol u neħħewa u Malta seta' jidħol tgħidli Malta ma stax jidħol hija ma bil-ġra kull ingravata, anke ma tidħolx. Jiġifieri dik l-istorja. U dan l-aħħar ktieb bil-kodba li għamilt sirt napprezza kemm jieħdu kedha dawk li għamlu l-kodba, ġifieri nsellmilhom minn hawn l-awturi ta' kull forma u ġeneru għax il-ktieb jieħodlok saħħtek. Ftit ilu qed nara intervista ta' Orjana Fallaci minn ma jafix ifittxa. Orjana Fallaci bravissima llum qiegħda mal-Anġli wkoll, miskina. Miskina x'metet bil-kanser. Għalet jiena, di Fallaci kienet waħda mill-iktar reporters magħrufin biex intervistaw in-nies, illi qed tollha kumeni. Alla tittilbes il-ħiġab, għallu ma nilbis ħiġab. Ma tilbis ħiġab miegħek, għadlu li għadlu ma nilbis ħiġab. Anyway, biex ikal daw kol biex niftehmu, ħarxa, mara ħarxa. U qalet kitbet ktieb inshallah, jismu, ġifieri hekk Alla jrid, u dan l-intervistatur Alla għaliex ktibt il-fiction issa. Meta intri reporter ma tiktibx fiction, ma tiktibx opinjoni. Għadtu meta kont reporter jiena kont isni fi straight jacket, bidejja bil-handcuffs. Ma nista' nagħmel xejn, nirriporta l-fatti biss. Għadlu issa bda l-ktieb, qiegħda ċoe nikteb l-inħoss u dan. Għadlux illum fuq television in-nies jaraw. Kella it-nejl polish aħmar, għadlu għara intom da taraw dem meta nkun jiena fuq il-bat il-frantaw. Għadlhom qatt ma taraw x-xommur rieħa ħażina li jkun hemm tidħollok ġo nifsejk tan-nies maqtula ma rajt tara xi ġejt. Insomma qed imur il-bot, però biex nispjega li l-ktieb joħodlok saħħtek. Il-ktieb isek tkun n-nisa jifhmuni aħjar, tkun mara tqila qisek jiġifieri. Nall-bambin ħellisna minna dik ukoll l-irġiel. Ħanaqralkom ftit biċċiet żgħar minn l-istejjer li qaluli, ġifieri ħanaqra biċċa ta' Frank Camilleri l-bibi. Qalli l-ewwel darba li dħalt għandhom id-dar dħalt għandhom mill-ewwel għax kienu joqogħdu magħna triq tal-Franċiżi. U huwa mmassa magħna qalli. Imqazza ma' doffi. Imbaġġet ommi u qaltilhom lill-omm u missier Najni. Najni forse ma jafx min dal-aħħar sir naf tajni, ġifieri mhux naf, Marjanna jiġifieri isimha ma jgħidulha Najni. Ma rridx naf settu għadota qaltilhom għax dak iż-żmien hekk kienet. Imma ntuhom iż-żmien lumenu u tawna sentejn. Wara sentejn iżżewwiġna u daqshekk l-istorja. Ma ħriġna qatt morna token, naraw film, xejn, fimt, xejn. Ara n-nies kif kienu dak iż-żmien. U mbagħad Najni qalt li imbagħad bis-saħħithom iżżewwiġna x'qatlu lill-missieri. Ara issa nagħmlu bihom il-dawta, Alla missieri xi trid nagħmlu bihom, qed tirrepeti kważi dak li qalli Frank. Qatt għandha 16-il sena. Ommi qatlu għalhom jien intuhom iż-żmien, insomma, Alla mela ħantuhom sentejn. U ta' 18 iżżewwiġt u Frank kellu 20 sena dikinhar. Kienu jiżżewġu żgħar in-nies dak iż-żmien għax in-nies kienu jgħidu ħafna xorti, kienu jgħidu baqra tajba tinbih ġo pajjiża. Kienu jgħidu ħafna affarijiet għax li jkollu jkun ikun. Qabel ma żżewwiġna kien jiġi għandna joqgħod hemm bil-qiegħda. Imbagħad ma' sitta Frank kien jitlaq jiġifieri jitlaq sa ta' stretta jduq.
Il-Frank meta saqsejtu minn fejn għallim il-Bild żgur mit-triq tal-Franċiżi aħna jgħidulna tal-budella. Issa l-budella kienet magħrufa aħna kellna espressjoni l-bet isek il-budella, għax il-budella kienet tħobb tisbess ħafna ċappetti tiegħu bil-kemm kienet tista' idea, allura bniedem bħal meta jgħidu isab mejda tal-qobbajt tkun all colorful u kulħadd. Jgħidok isa l-budella. Ma l-budella kienet ħanejna ħafna, kienet tiġbor il-flus San Dominku, għax il-belt Strada Stretta kellhom 3 ijiem off Frank, għax kun Frank konna ngħidu dak iż-żmien. San Dominku, it-tielet ġurnata tal-karnival u fil-ġimgħa l-kbira. Missieri Pawlu tal-Bajt kien jgħidulu, kien jarma fuq il-monti, kien ibeħ kollox, jgħidulu ibeħ l-imbarazz. Kien jarma ħdej San Ġwan forsi ġat jiftakru, ija kollox kien ibeħ żraben, omos kollox. Il-ħajja kienet tajba, però ma rridx ngħid li aħjar kważi dak iż-żmien. Aħna ngħidu aħjar dak iż-żmien, ma mhux vera. Għax biex taqla lira dak iż-żmien tittaħdem ħafna għaliha u ma taqlaħx malajr. Kif jaqlaw llum 70 lira. Itilqu lillum il-flus ma jiswewx. Rita McBee forsi għattilkom minni dik il-barmaid li kienet tmur għand biċċa qabela il-ħajjata tamilla l-bissi floktom fuq libsa ġdida speċi. Daw kienu fqar immens, għad li aħna tant konna fqar li jommi kienet taqbad il-ħobs, tidilku bix-xaħam, bżaru melħu tiekol. Niftakar għal-ommi tagħmilha din. Konna 10 d-dar. Ommi missieru minn aħwa, noqogħdu f'mek żanin ta' mistik mamar tri għandus il-biċċerija. Konna fuqra ħafna. Infatti jien kelli noħroġ naħdem. Darba minnhom kont seftura ma' avukat u l-familja tiegħu ta' Sliema. Għal 14 lira paga fix-xahar u darba fil-ġimgħa rid norqod hemm għandhom. U saqsejtek kemm kellha żmien dakinhar. Għad li 14-15. Għan noħti ma kienx taħdem barmaid miegħi, l-Splendid. Dik iżgħar minni, issa sentejn iżgħar minni. Ħalli ngħidlek x'kelli nagħmel meta kont seftura mal-avukat li semmejtlek u l-familja tiegħu. Naħsel l-art, kellu l-fidet trid toqgħod tagħmilhom lu. Ta' kuljum daw, il-modija, il-ħasil. Kellu l-ewwel tarbija rid noqgħod babysitter magħha. Darba fil-ġimgħa rid norqod u nqum hemm. U għatallarix rid torqod u tqum hemm għax hekk kienet id-drawwa. Mela ma kienx ittini aktar tal-li norqod hemm, ma kienx itti iktar paga ġifieri, 14 lira u daqshekk. U kamra fuq il-bejt sodda fejn norqod. Kellu garigor, titla' minnu tiġi f'dil kamra fuq il-bejt. Batejna, però rridik il-ħajja u ma rridx tal-lum. F'minnhom saqsejta minn ħajjara tibda Strada Stretta, ma nafx kif ġiet l-idea, ma nafx. Naf li ommi kienet marida ħafna, missieri kien għadu jaħdem, missieri miet ta' 75. Ommi kellha 78 meta mietet, fin-98, 1998 ovvjament. Qed xi ħaġa rrid nagħmel, sadattant kien hemm uħt il-mara taħija li bil-ħwienet Strada Stretta, miż-Żejtun kienu. Kienu Franz, Julie, Koni u Rita, dawn aħwa. Imma Julie kienet miż-żewġa lil ħija. Il-Portsmouth Arms kien il-ħanut. Darba ġiet Julie għand ommi u għaltilha $1. Għax ma tħallix ir-Rita titlanna, taqli 4 soldi, minn batija ħafna. Ommi ma ħaditx pjaċir. Id-darset ħafna hija mela. Julie għaltilha l-ommi noħodlok sibha jien, titla' Rita Strada Stretta u waħedha mbagħad inniżilha jiena. X'in kont titlattela l-Portsmouth Arms? Dak iż-żmien lejn l-aħħar ta' snin 60 u 70 ma kienx hemm ħin għaliex il-ħwienet ġieli fetħu fl-ofsinhar. Tal-ħanut tibgħat tgħidilna ejja għax niżilna l-Baħrin. Ejja għax daħlet. Daħlet jiġifieri, daħlet il-flotta jew xi bastiment kbir. Inħasel malajr biddel u itla'. Mbagħad ġieli tinżel fi 11, ġieli tinżel fis-sijata bil-lejl, ġieli tinżel ma kienx hemm ħinijiet. Di interessanti wkoll memorja ta' Pawlu Mifsud li semmejtilkom l-ewwel b'dak ir-ritratt tal-Mamudija. Daw kienu jqogħdu triq tal-Franċiżi sa' San Giuseppe wkoll. Għalli kien hemm pulizija Strada Stretta jgħidulu Enzinu. Kien ikun bil-biċċa. Bil-biċċa ġifier anke l-bel konna ngħidu ġen tal-biċċa ġifier ġen il-pulizija. Biċċa what it means is kellu isa mustaxija, isa biċċa ribina u biċċa sigarella. Ma jdu. Bħal ta' Red Cap għalli. Sa' Red Cap sekk tiftakru kienu soldati li jieħdu ħsieb ikun hemm xi soldati mqarqaġġ malaj isibu tarfu. Fil-fatt il-pulizija kienu jgħidulhom tal-biċċa. Fil-gwerra daw Enzinu kien jikmanda l-mina tal-vapur.
Issa dil-mina tal-vapur kienet il-Yellow Garage, ġifieri jekk inti tkun tieħel il-belt u tħares li l-lejn hemm dik il-ħofra minn fejn kienet toħroġ il-ferrovija. Għalhekk kienu jgħidu l-vapur tal-art, għalhekk il-mina tal-vapur. Issa l-mina li kienet toħroġ minn hemm. Issa l-irġiel kienu ġabu permess biex jorqdu hemm. Għalli l-irġiel kienu jorqdu fin-niżla ġol-mina, in-naħa ta' fuq tal-mina, għax fil-ġnub tal-mina kien pjan. Aħna konna norqdu l-mina tal-vapur. U peress li t-siju, kelli t-siju Peppi Bizzi, li jiġi missir il-muġġi staff Freddy Mizzi, kien polizija ma l-ispettur Benċini, u kien ħaġa waħda miegħu, u akkwistanna permess biex norqdu fil-mina tal-vapur. Missieri kien jorqod fuq dekċer, u aħna fuq il-kruċċetti bankbets biex niftehmu, għax hemmhekk kien kollu kruċċetti. Tal-kruċċetti kienu bħal sodot tal-injam bis-seratizzi fuq xulxin. Żewġ sodot jew tlieta fuq xulxin, skont l-għoli tas-saqaf, għax ovvjament il-mina hijek, allura iktar ma tersaq lej in-nofs iktar għandek għoli. Imbagħad jagħmlu biċċa portiera privatezza, tista' taħseb xi privatezza. Ġosa San Giuseppe il-belt ngħidu la triq tal-Franċiżi kien hemm ġanni taż-żebbuġ. Da ġanni kien ibiħlem luħa biż-żiemel barra l-belt. Kien hemm skarpan, saber żammejt jgħin lil ġanni fit-tela fit-triq Franċiżi jimbottaż-żiemel, peress li kienu jkunu mobbi saruhom. Saber l-iskarpan kien magħruf għall-qrieq. Kien jagħmilek qorq bellezza, ma nafx kemm hawn min jaf x'inhu qorq. Sandli biex niftehmu dal-ġilda. Ma jispiċċa qatt għalli Pawlu. Kien jiġu minn Malta kollha biex jagħmlu qorq għandu. Ġanni kien ibeħ żebbuġ, imluħa u sorra, issa minnu dilettant is-sorra jikkalkula li l-ittjapparti tat-ton. Is-sorra kienet tkun biċċetta żaq tat-ton fiż-żejt. Kien ibeħħu kollha arengi u nċova u blużin. Il-landa kienet tkun ippakkjata bl-inċova saffi kollha bil-melħ u xon. Tajba ħafna l-pressjoni minnu dilettant tal-melħ. Kien itella l-inċova mill-landa biċċewda bil-ponta iża lapis. L-inċova kienet tinbeħ bil-kwart, dawn l-affarijiet hekk kienu jinbiegħu bil-kwart. Ġanni kien iżomm iż-żiemel taħt it-tejna taħt is-sur ta' Santirmu, ta' Franċiżi stess. Hemmhekk kellu remessa fejn kien iżarma iż-żiemel. Diġi għall-biċċa ta' ravjul li għattilkom. Anke ravjul kien jibgħu sa tas-Stret tal-Ġermaniż li kellu ħanut it-triq ta' Franċiżi. Kien isajr ir-ravjul fil-Gardarun. Kien hemm żewġ titfal jgħidulhom ta' balwol jaħdmu mal-Ġermaniż. Kienu jitilgħu sa tas-Stret jibgħu ir-ravjul imsajjar. Da żewġ titfal kienu jitilgħu wieħed minnhom iġorr ir-ravjul ġo Gardarun, imqiegħed ġo Offa. Il-bixkilla jiġifieri l-Offa kienet tinġar fuq dar wieħed minnhom dawn iż-żewġ titfal jew bejniethom. Kien jiġi wieħed bel-bigilla mħażżebbuġ il-bajboba. Kien ikollu bigilla tajba. U għattilkom dik il-biċċa tas-sufri kien jagħmel is-sufri bejn il-bigilla bejn il-borma tal-bigilla u l-Offa biex iżomm masuna. Liza Tanjello din ukoll semmit li xi ħaġa ma kontx nafa, sa ngħidilkom x'inhi. Liza ferriħa ħafna, ġifier għandha karattru open ħafna u pjaċir bil-ħajja. U għad li d-dar konna 5 tfal u konna 5 tibniet u 2 subien. Liza, Salvina, Sunta, Rosa u Rita limitat ta' 9 xhur. Meta Rita mietet l-ommi qalula li tifla kellha l-ħuttafa, issa ħuttafa kif kulħadd jaf hija għasfur. Kella taħt difrejat vjola tajtum, għax ma nafiex ir-Rita. Iż-żewġ subien kienu li għalli u Dominku. Wasal biex nagħlaq, jew nkompli. Alright, grazzi. Jien kont inħetilhom il-bar, mejta dik fadna Liza kienet inqalal ħafna. Kont imur nitgħallem għand waħda, Sada Markanti, Marija kien jisimha, kont inħallas xi ħaġa fix-xahar. Forsi kienet tħallas dawk il-ġixlieri fix-xahar ommi. Ġili ġixlieri fix-xahar ma kienu flus imma tallimt. Tal-mitni nfassal u tajx kemm ħitt il-bies il-barmates kienu jħalluni bla nifs biex nlaħħaq mal-ħjata. Sassa tajta fil-għodu għadni nħid. Għax kienu jgħidu li dil-libsa għandi bżonna. U kienu kolli nagħmel ilhom għax hekk jgħidulek hekk jibqgħu jiffittawk. U saqsejta li għamilt l-ewwel għadt li għamiltu xarek perm għadt li għamiltu braġuoli ngħidlhom jien. Iva braġuoli konna ngħidulhom tkun ħadida forma ta' parxuftejn kif għadna l-ewwel, żewġ ħadidiet jinfetħu u niftaħ dawn żewġ ħdejjed ndawwir ix-xahar mal-ħadid u nagħlaqhom. Għax din kienet tingħalaq qisha bil-molla fin-nofs bħal hair clips. U mbagħad tneħħilhom tal-braġuoli
u x-xar jiġi wejvjat. Jieħu l-qada u xari peress li kien xogħol kont nagħmlu kif irrid jien. Grazzi Sinjuri tal-li smajtuni, napprezza ħafna, kemm xi ħadd irid kifat l-ewwel jiċċallenġjana fuq xi ħaġa mhux problema ma jistaqsini jagħtaw u nsaqsi. Ħaġa kemm tagħmlu sinjal biex inkunu nafu li tixtiequ titkellmu. Sur Gatt trid jgħid xi ħaġa li jista' jkun. Okay. Ejja ma nilħbewx wara subajna sewa, aħna l-strada stretta għal dawk li ma jafux ħafna, jiena di 66 sena, ġifieri kont tifel kwiet ħafna tal-mużew fi żmien kien tard f'żożiti li mort hemm, niftakar ftit ma kien spiċċa kollox. Imma strada stretta tfisser ħab ukoll, sewa. Ma tantx semmejthom inti qedtilna li rid ikollok medalja biex taħdem fil-ħanut, medalja ta' xi ħadd tad-divertiment, kantant, musiċist. Medalja ta' waiter u medalja ta' barmaid. Il-barmaid mhix aħba u xekk, ġifieri. Assolutament le. Imma kien hemm briedel ukoll, ġifieri, ma sibx il-burdel kien mal-ħanut le. Dak jivvintaw in-nies, fehmni. Ħaniftehmu, qed tajt sew. Hemm ovvjament f'sija biex ngħid kollox. Irrid sitt sigħat, però ħaniftehmu, sada stretta kellha l-fama, kellha lajta li jkun hemm il-qab, li jkun hemm il-prostituti. Minn żmien Żemżem, jiġifieri minn żmien meta ġew il-kavallieri u ndunaw kemm hemm flus, ġew ħafna nisa minn Sqallija nibdew biex. Minn Malta kollha ġew. Issa il-qaħba x'kienet tagħmel jew prostituta, kienet iġġib medalja tipprova għax il-medalja ma kienux jaqbdu jtuwilek malajta, ġifieri trid tmur. Issa fakkartni naqra meta tal-mużew u li kont kwiet, veru interessanti din. X'rid ngħid? Jiġifieri din irid ikollok kondotta nadifa tal-pulizija, jiġifieri fiktib minnhom għadd kienu japplikaw anke għal permess ta' ħanut. U l-pulizija jikbu bit-Taljan jew bl-Ingliż, u mkas minnhom pereżempju jgħidu din ġa kellha permess u tilfitu għax ma kienx tal-affari tagħha. Reġgħu taw il-permess u r-raġel kien żdingat, u mbagħad sabu li meta talbu l-permess ieħor it-tifla tagħha kienet, u l-pulizija kitbu li di kienet miż-żewġ Irlandiż, telat miegħu, ħarbitlu lura u poġġuta ma' xi ħadd tifla u ma tawwilix il-permess. Issa, ifhimni, prostituzzjoni dejjem kienet legali. L-Ingliżi damu, għax l-Ingliżi jieħdu għajzi bħalna ħafna drabi, sal-1920 biex indonaw x'inhu jiġri, tgħidlix inti x'inhu jiġri. Kienu jqogħdu ħafna ħafsa destetta. Però fl-1920 għaddew liġi u qalu isma' daqshekk irridu naraw x'nagħmlu u nikkontrollaw għaliex għax hekk baħri laqqa tambu ngħidlu jiena irid naraw minn fejn u għax hekk jitlaq bord jista' jxerdu dan. Allura x'għamlu għaddew din-liġi kienu jgħaddu l-ordinanza dak iż-żmien. Prostituzzjoni tista' ssir stada Sant'Anna u sada Fontana biss biex jekk da Joe Blow imur għand il-medical officer tiegħu jgħidu wara x'għandi x'laqqat minn hemm. Issa rili jaf ikun laqqata x'imkien ieħor ġabha miegħu ta' biex niftiehmu. U dan ikellem lill-medical officer, hemm intervista fit-tieni ktieb ma' medical officer Malti, imur għand il-Malti u dak jinżel b'karta għalli ma ninżilx qabel l-10 dak kienu kollha reqdin. U jtijela din, jgħidu kulħadd kun jaf x'inżilt nagħmel, jgħidilha trid tmur għand tas-seneta. Għax ċamak xi baħri, kun jafu. U għatlu l-sur Karwana, iftakar Morris Karwana, għatlu x'jiġri jekk ma titlax, għallek ma titlax fuq żewġ pulizija jmorru jkaxkru titla jkollha titla'. Jiġifieri hemmhekk fl-1920 u l-liġi kienet tgħid ħafna affarijiet fosthom ma jistax isir, ma jistgħux joqogħdu ħabb sada stretta. Ma jistax jisir prostituzzjoni sa' setta. Ma jistax joqogħdu tnejn ħab flimkien għax jiġi burdell. Jiġifieri kemm karejja u hemm żewġ ħab jiġi burdell, allura ma jistax toqgħod. Issa tgħidli kulħadd kien jobdi. Ma nafx. Li fakkartni tal-mużew meta għamilt ktieb il-ktieb l-ewwel ktieb għamiltu bl-Ingliż kollu mbagħad għamilt isu abridged version tiegħu. U kont saqsejt il-Karmel Kassalju professura u r-raġel ta' Vera ta' għatlu għara tiktib li x'naqra forward fuq s-setta. Għalli Ġorġ, jiena, se niktib lek fuq s-setta. Għalli saħ 15 sena kont għadni l-mużew ta' għatlu ħares, jgħatlu jemma riċċi akademiku, xej, ek l-leġġera, bieċa lajt. Għalli jemma s-sena. Għajtlu trigger jajtu. Għalli ħana għajdek storja.
Dak mar jagħmel PhD, Cambridge. Għalli u tħalt, għalli mort il-kantin, għalli u kien hemm xi għaddeħ, da spiċċa kien il-menter tiegħu ta' dak xi mbagħad fl-aħħar. U da għallu minn fejn inti? Lil-Karmel Kassa, għallu Malta. Għallu minn fejn, għallu mill-Belt. Id-dok tal-ħobża kellhom forn, jgħidu tal-ħobża. Illum hemm xi ħadd famuż fil-forn ma rridx nsemmi dan ismijiet imma. U għallu għadhem sa da stretta. Għalli għamiltek, għallu da, għallu nxtama, għallu n-professura, għallu sa-stetta, għallu dak meta għanna ġuventur, għallu darba nżinna sa-stetta, għallu t-nanċ kem għadna pieċin nxorbu l-imbit, nisnu ma tfajliet, inkantaw, għallu għamilna 3 tijem ta' barra minnaw. Għallu bħajtek, bħalli miftuħa. Ġifiri, hemm ħafna nies jinnajt marufa mad-dinja kollha, ġifiri, fil-fat darba minnom ġew minn Der Spiegel jintervistaw, nista temmaġna Der Spiegel waħda mill-gazzetti famużi tal-Ġermanja, ta' per insomma dik storja oħra. Għax dik fit-2018 meta l-Belt kienet ċismu. Daw l-istejjer ma temminomx ta' ġifieri Giuseppe Xkembri Bonaci l-istess meta mar dak istudja r-Russja, l-istess meta mar għallhom minn Malta, kien hemm sabi xi ħadd ukoll l-Università, għallu sa' stretta dem, mux ġifiri ħaġar ejma du għem San Ġwan, li għessa da stretta dem, ġifiri ma' il-palasta gvernatura għadu għem, ma' nafxu jien. Għallu skulli għadu għem. U najt uħra, ta' Tony Gollajmer, għabib tiegħi ħafna, daw kienu famużi missierom Tony Gollajmer, missierom insejċ ismu falissa, kien ibeħħel ħġiġ beda bil-ħġiġ. Dak kellu u koll, idea ta' marketing kbira, għatlu kif kont bija, għax darba intervistajtu l-xieħ. Kien idur il-ħamrun u l-marsa bil-karettun, mux jimbuttahu, Kien imur għallija ġib kantant tal-opra u dak iż-żmien qed ngħidu wara l-gwerra żatt kulħadd bl-opra, ġifieri minn kellu radio jixalu bħdi l-bib ta' barra u jittisma' xi opra għaddejja. U da Tony Gollajmer għalli dak storja darba kelli xi ħaġa hemmhekk fuq sa stretta għadda biex jgħaddi żmien jien. U wara li ranġajt insomma fejn kellem mur, għaddeħdi għalli ngħidlek storja insomma, ġara jien. Dak bat it-tfal finishing school Switzerland. Għallu nirċevu ittra l-ġenituri min irid jiġi se nagħmlu speċjal ma' ġenituri kollha. Għalli għadt il-mara mmorru għatlu l-mara ħajdlek ma tmorrux. Alla ma rridx imur jien taqla da se naqbad ngħidlu mbeħħ ġiġ jien. Għalli nidħlu u għallu I'm Tony Gollajmer from Malta. Għallu, Valletta da, għallu straight diesel dir, għallu id-ġamjan bajna kelmu b'sa da stretta, għallu mill-ewwel. Issu suġġett komuni għal ħafna nis. Ma nafx kemm xi ħadd irid jgħidilna. Għaw xi ħadd li jixtieq jitkellem. Ġo, pero ta' minn nisemmi wkoll li kien hemm żewġ nisa nqatlu li kienu prostituti. Maris Sewda u waħda Johnson. Ifimni, ma setax isir. Tal-ħanut ma kienx jaqbillu jagħmilha ġo. Issa fejn kienet tmur dil-mara, pereżempju, kienu naqstuża ma tmurx il-votu. Jiġifieri jekk kien hemm forsi kamra x'imkien viċin, kienet titla' u tirranġa u tinżel lura. U xej, l-idea to catch il-business li hemm, ma stax taħt għadha jerġa' jġid ejja morru ġifieri. Mela, għandna xi mistoqsijiet. Jismela le. Manuel Mifsud. Tista' Eja, verismu. Maltin u tant bot fl-istess ħin. Flima. Sorry. Fis-sens li il-Maltin kienu kollha ikunu sadarjar il-belt, ġifieri passiġġaw dan, imma fl-istess ħin kienet inħass tant-bot, anka bħala ħajja. Ma George uża l-tfulija li għadda fil-belt u veru.
u l-arfin ta' dawn in-nies biex jipprova jifhimhom iktar. U ħaġa li naħseb li dejjem tolqotni f'George li m'hemm l-ebda sens ta' ġudizzju li normalment il-Maltin kif għadu kif qal kien ikollhom dwar strada stretta dwar dik it-tip ta' ħajja. Għaliex meta tkun tafhom in-nies tista' titkellem iktar fuqhom naħseb jiena. Aħna ħafna drabi nitkellmu mill-preġudizzji li konna bil-qudiem. Nitkellmu mill-ignoranza tagħna għax ma nkunux nafu ġifieri, u l-ħaġa trid tkun tafha ħafna. Punt ieħor li rrid ngħid hija dwar l-artist, il-mużiċist. Urina li diversi artisti tat-triq u ta' strada stretta fil-fatt għaw xi ħaġa xi artisti tat-triq kienu fil-fatt l-antenati ta' artisti kbar rikonoxxuti u aċċettati llum. U din hija ħaġa li dejjem tintrigani jiena fejn tieqaf l-arti tat-triq u fejn tibda l-arti rikonoxxuta. Qisu ħafna drabi aħna iktar ikun il-palk li qegħdin jagħmlu l-performance tagħhom fih illi niġġudikaw. Sewwa. U hija sabiħa li għandek din il-kontinwità. Fl-aħħar mill-aħħar anke aħna ċerti mużiċisti u surmastri bravi bdew fil-banet. Jena sani għafaw Ma nafx għandek xi kumment. Ejja, mela, interessanti li għal Prof. Smith-Sut. Ta' diet tal-ġudizzju, ġifiri aħna anke meta jsaqsuni x'konna nasbu fuq l-irġieli li jilbsu ta' nisa, il-belt konna ngħidulhom sinjorini. Ma kienux fajnejna ta' tfal ma kienux nisħżiena jew da, issa kun żgħir ikollok ċerta innoċenza, ma qas il-kbar qatt ma qalulna fejn kun hemm dak tmur jew dan taf kif jiġifieri. Again li qal il-Prof. Smith-Sut il-preġudizzju kważi huma kienu jħossuh fis-sens li meta ġejt biex nikteb l-ewwel ktieb kien hemm min daw il-kbar speċjalment li kellhom il-ħwienet u għamlu xeba flus ukoll u kienu bil-għaqal. Għalu li George importa tħallijax, pereżempju, t-tifel avukat u t-tifel avukat u t-tifla qed tistudja l-tabiba, ma importax wien. Però mbagħad meta ħareġ l-ewwel ktieb, daw kważi kollha ċemplu lil lura jew rawna fit-triq meta trid nitkellmu ta' tram. Stenna naqra. Għattuli. Għalluli għax aħna mhux hekk sibnik ħadd tiktbu l-ktieb, ma għattilhom għajduli x'ħsibtu intom li jien se nikteb. Nitla' fuq il-pulptu fuq iż-żiemel tiegħi nibda nċarru każa ġara ma' doffi. Tiftakar il-faqar u l-ġuħ imġiddem tal-li kien hawn meta nidikom faqar. Ġifieri ftit ilu għat tiftakru ħobża tara 2.5. Kienet tkun issa ġebla daqshekk. Għaliex hekk inti għandek 14 tifel u tifla. U jibdew jikbru. Anki l-lum diffiċli biex kabbarhom 3 tfal għandhom 2 tfal. Ġifieri daw jiklu d-dinja. Daw jien ngħid kieku daw tfal x'ismu noja tal-żewġ tfal kollha kien jikluhom l-annimali u għaddiju arka. Ġifieri aħseb wara dak iż-żmien in-nies fejn kienu jaħdmu. Jew fis-servizz jew tkun taf naqra skola mal-gvern. Daqshekk biss, m'hemm xejn. M'hemmx fabriki bħallhom, m'hemmx tifel u tifla tmur tistudja engineer, saret accountant, saret tabiba. Dak żmien xejn, meta ngħidilkom xejn. Issa di tifla bil-kemm ta' bl-Ingliż, qed ngħidilkom tmur għaddi stella ta' litri u tiktbilha hi. U l-preġudizzju għax dejjem, u ġifieri kien hemm għaddisin tal-belt ħafna, u dik jekk u dik. Fimnem biex inkunu sewwa. Ommok ma kienx hu pjaċir jekk tgħidli qed noħroġ maċ-ċerta t-tifla tad-dudu pereżempju biex ma nsemmu l-ħadd. Ġifieri
ma tuħu pjaċir xej. Anki bejnietom stess ta' daw kien biċċi minnhom tal-ħwienet kienu jgħidu waħda qatt li jara t-tifel tiegħi kien joħroġ ma' dik. U omma ma riditux, issa għad li mur għajdilha li huma kellhom il-ħwienet ukoll, ma daw kienu żarmaw il-ħwienet u daw għadha bil-ħwienet, għadha taħdem fil-ħwienet. Jiġifieri il-livelli soċjali jibqgħu hemm tagħmel x'tagħmel għax dan għad-dinja u l-uman. Però kif qed ngħid jien illum in-nies iridu jiftakru minn fejn ġew. U mhux billi tajt ara xaru każa, tfajla bħal di rita magbi. Min fejn dawn jistgħu jgħixu bħallum, jiġifieri min jgħix f'dik il-linja. Ikollu jsellef mingħand in-nies, jiġifieri din ma tistax tmur il-bank u tgħidlu ħan ix-xiflet. L-ewwel ħaġa li jgħidlek isma' fejn taħdem, x'salarju għandek. Tgħidlu jiena naħdem law biex ma nsemmix toroq. Allura tmur għand il-loan shark. Dal jiselfu fuq l-idej u tispiċċa miskina martri ta' dawn l-affarijiet kollha. L-istrateġija kienet dinja li u kienet tal-belt setaw. Kif nifhimha jien issa di jiġifieri tħassu bi profi, imma naħseb hemm qiegħda. Kienu jadattaw ruħhom għax il-belt u l-kottonera kienu kosmopolitani minn dejjem, jiġifieri kottonera qabel ġew il-kavallieri kien hemm nies jaħdmu bil-baħar. Jiġifieri u qabel ma ġew il-kavallieri u qabel il-breakwater għamlu l-breakwater il-baħar kien jibqa' sejjer saħar ormi, jiġifieri kemm ħafna xogħol xisir. L-istess jiġifieri l-idea tiegħi hija isma' inti saru jafu d-domanda u they found the solution, they tried to meet the demand li kien hemm. Hemm xi ħadd ieħor, Janika, mela le. Josef Trapani. Yes. Prost, kemm tat-taħdita u kemm tal-kodba, jien l-ewwel ktieb li nexxi li naqraw naħseb ħaġa li ta' min ifaħħar li apparti li isek tajt il-ħajja daw il-karattri kollha, nexxek taqbad anke il-mod kif jitkellmu, il-mod kif it-transliterajt dak li qalulek. Tallimna li il-mod kif kienu jitkellmu jew għadhom jitkellmu ċertu Maltin. Li rrid tinsemmi fil-ktieb ħaġa li laqtitni kienet isu żewġ affarijiet imorru flimkien. Waħda isu qalulek billi niftakar li kien hemm min għamel flejjes kbar, imma fl-istess ħin nefaq flejjes kbar u isu ġi fejn kien ħanajdu hekk, ġifieri kien liħ enormi ma mbagħad nfiq enormi f'affarijiet mhux relatati forsi ma' Strada Stretta. U anki li isu kien hemm imbagħad il-ħajja ta' wara Strada Stretta, isu li wara li kienu jalqu l-ħwienet, isu kien hemm imbagħad mod kif jiddevertu min kien imexxi l-ħwienet stess f'ristoranti u affarijiet minn dawn. Ma nafx tistax tiftaħ naqra fuq dan il-punt jekk jogħġbok. Ejja mela le. L-ewwel biċċa vera kien hemm minqala flejjes kbar. Però kien hemm pereżempju tal-Makkej kienu bil-qal ħafna u għalihom ma kienx hemm after hours, jiġifieri kienu joqogħdu d-dar idabru rashom. U xraw ħafna proprjetà San Pawl. Meta San Pawl di ma titwemminx ta'. Kont ixxi post bi 300 lira, imma min kellu 300 lira bil-paga. Jiġifieri kellek paga ta' 7 liri fil-ġimgħa. Taħdem mal-gvern ta' qed ngħidin. Kif se ħafna drabi min kien jaħdem bħali konna nagħtu nofs dan l-ommi. U hekk kienet id-drawwa dak iż-żmien. Jiġifieri dik kif xi darba ħatamilhom dawk. Li qed jgħid is-Sur Trapani hija li meta fetaħ il-każino kien rovina ta' ħafna minnhom, għax dawk kien jaqbdu l-flus, again tomorrow never comes jaqbdu jmorru jilagħbuhom u jitilfuhom għax il-każino qiegħed biex titlef il-flus. Jiġifieri kien hemm min għala flejjes kbar mhux sewwa noqgħod insemmi n-nies, però biċċiet minnhom qalu li kieku missieri qadbilha qal jien kieku llum ma naħdimx, jiġifieri jaf kemm kien jaqla flus. Ftedejlu ntajt maġat għallin kieku minn iġaw ta' naħdem jien, għalli kieku missieri beża l-flus, mhux qegħdin hawn. Għalli dak flus kbar kien jaqla, pereżempju jkollu 20 tfajla ta' għadmu f'ħanut. Jiġifieri dak b'ħanut popolarismu. Għattima kif semmi li xaħat għalli ommi kienet tagħmel 3000 f'ġurnata liri qed ngħidu, meta x-xogħol ikun sew. Mhux kuljum, għax tagħna ma rridux naħarbu. Meta saqsejtu għalli aħna bdejna mill-ewwel, issa min kien jibni dak iż-żmien, qed ngħidu fi żmien 60 ta' fi żmien 60. Min kien beda jibni hu? Min? Kont fuq bil-kera kien. Jiġifieri li qed jgħid after Strada Stretta, after hours, il-każino kien irfinhom tan-nies. Irfinhom.
kien hemm ħaġa sabiħa Strada Stretta, kien hemm ħanut Strada Fontana, kien jibqa' dak kellu permess 24 hours, ma nafx kemm hawn għandhom 24 hours. 24 hours, ta' jinżlu għandu jsejjer is-saqaj tal-majjal, il-trotter jiġifieri biċċa tisfel. Konna nagħmlu kawlat, aħna d-dar insomma, konna seba, kienu konna żewġ saqaj. Tajdlux kif konna niklu. Għax, again, kwistjoni ta' faqar, jiġifieri, again, u anki Mutumallu kellu l-ewwel permess, mhux Malata kellu l-ewwel permess għall-imwiegħed barra fin-1946, 1946. Għal dawk li qerdu fuq l-imwiegħed imma llum we went too far, naħseb jiena. Nispera rrispondejtu s-Sur Trapani. Rita Saliba staqsiet. Jekk fi żmien il-gwerra kien iċtalaq strada stretta jew kien tibqa' toffri divertiment ukoll? Le, assolutament ma kienx tagħlaq. Jien darba minnhom kienu stidnuni nagħmel taħdita Fondazzjoni Wirtartna u qabbilta ma' l-Windmill. Kien hemm Londra kien hemm il-Windmill Club. Xi darba storja interessanti dik. Mela ma kienu xagħlu. Però ma kienx xagħal imkien. Jiġifieri jekk inti jkollok il-bar ma jistax jidher dawl barra. Allura kienu għamlu portieri ħoxnin ħafna għax inkella lil-ladu qed tgħidlu isma' qegħdin hawn. Qed tifhem. Waqgħet biċċa minn Strada Stretta waqgħet biċċa fejn Strada Stretta ma Strada Teatru il-biċċa fejn hemm wieħed ibeħ il-burgers illum. Hemmhekk però kien ir-restorant ta' Malata x'Malata fejn qiegħed illum, dak kien bakery hemmhekk. Għax dawk fi żmien kienu jbijaw il-kejkijiet u l-ħobs lill-Ingliżi u l-Franċiżi. Qabel l-Ingliżi kienu għamlu skamp fejn hemm il-Maritime Museum hemmhekk kienet bakery tal-Ingliżi mbagħad. Kien l-iktar li kienu jagħmlu galletti, kienu jagħmlu xi 8,000 galletta kuljum. Għax inti trid dry food fuq il. Li assolutament ma kienx tagħlaq. Kien hemm min jibżamma da Ġemil Irish kien għalli kollok ħanut nis morala. Għalli kif se tfaħħom il-barra. Ifimni, u fil-gwerra tajt nuħu l-axħar grok għada fil-ħoddu naf noħorġu għam il-port, il-raġel toħt missieri kien ukoll Bahri, kienu ħarġu mill-port il-kbir u laqtu majta kollha mietu bil-vapur kollha, kienu bil-vapur. Jiġifieri tajt dita l-aħħar tajt. Allura Nifhimni, naħseb imkien il-flebda belt naħseb fid-dinja ma waqlet ta' bħal Londra. Londra kien hemm sistema tal-Windmill Club interessanti sibuh. Ma stax ngħid issa, hemm xi ħadd ieħor Janika. Iva, Angel Vassallo. Angel Vassallo tista' titkellem ta'. Jina m'għandix ħafna xi ngħid li rajt il-kodba, rajthom it-tnej, rajt il-ktib bl-Ingliż ukoll u nixtieq nirringrazzjah tax-xogħol li għamel biex ħareġ din il-parti tal-istorja li issa kieku ma konniex nkunu nafu b'ħafna affarijiet. Ħafna, u rrid ngħidilha li hemm tlieta kodba mhux tnejn. Hemm tlieta bil-Malti u hemm tnejn bl-Ingliż jiġifieri. Però l-istess ħaġa l-Ingliż huma met tal-Malti bażikament l-istess. Hemm mistoqsija oħra ta' George Mallija. Mela George, attualment mhux mistoqsija, biex ngħidlek sinjal ta' apprezzament. Jien tal-moment li rajt il-kodba tiegħek ma kellix idea tal-feedback mid-dera, u ma ġara xejn intom qed tismawni. Ma kellix idea ta' Strada Stretta. Strada Stretta meta jiena kont żgħir, kienet tiddeskrivija bħala it-triq tad-dnub. Jiena hekk nafa. U ovvjament speċi fil-Zożiti kienet baħ Strada Stretta, ma li kienu ġa spiċċaw. Li tal-moment sal-moment illi jiena qrajt il-kodba tiegħek kont għadni dik l-impressjoni. U kif qal Manuel qabli, speċi din kienet dinja ġo dinja.
Letteralment, hija red light district biex ngħidlek kif inhu fil-fatt ta' ħafna pajjiżi. Sa ċertu punt imma red light district qed inti ma kienx hemm biex ngħidlek il-prostituzzjoni illi aħna bħal ġużi kollha ħsibna li kien hemm. U din sempliċement biex ngħidlek sinjal ta' apprezzament ta' riċerka li għamilt inti u għax-xogħol li għamilt inti illi biex ngħidlek ftaħtilna bieb fuq din ir-realtà soċjali biex ngħidlek Maltija illi ħafna minna konna nagħlqu għajnejna għaliha għaliex n-nannit tiegħi u aħna ħafna bħalhom kienu jirreferu għaliha bħala dak il-post ta' dnub. Grazzi ħafna, George. Grazzi, qed nintefaħ ħafna u toqgħod nisplodi. Ma napprezza il-kummenti ta' nies li apprezzaw taf kif għax dak huwa wara kollox naħseb kull awtur jew pjaċir jara l-kodba tiegħu apprezzati. Grazzi, grazzi ħafna. Ma nafxemx xi kummenti tal-aħħar. Ok, naħseb li daqseg, grazzi ħafna, George, ta' din it-taħdita interessanti. Grazzi lilkom ħafna. Bħalissa nixtieq ukoll ngħid li hemm offerta u xek fuq il-kodba tiegħek, fuq il-ktib Strada Stretta aktar dawl fuq it-triq li darba xelet il-belt u l-aħħar ktib li għadek kemm ħriġ Strada Stretta aktar stejjer mit-triq li darba xelet il-belt li qed jinbijaw 25 euro minn flok 29 euro 50 ċentiżmu l-wieħed. Min jixtieq jordna dawn il-kodba jista' jibgħat messaġġ fuq il-numru 99430578. Jew hemm ukoll għandi Facebook page isimha Strada Stretta Book. Ok, jew tidħlu fil-paġna ta' Facebook Strada Stretta Book. Grazzi Janika, grazzi ħafna. Grazzi. Mela, it-taħdita li jmissija ta' kita tard bit-titlu Bil-ballun f'saqajna jew fil-sienna. Sessir nhar it-tnejn 7 ta' frar kemm mill-Librerija tal-Fakultà tal-Arti fl-Università ta' Malta kif ukoll permezz ta' Zoom u Facebook. Għal aktar informazzjoni dwar din it-taħdita u attivitajiet oħra marbutin mal-proġett, tistgħu iżżuru s-sit tradizzjoniorali.org jew is-sit malti.mt. Inkella l-paġna ta' Facebook it-Tradizzjoni Orali. Qabel nagħlqu nixtieq nirringrazzja lill-koordinaturi tal-proġett it-Tradizzjoni Orali, l-Professur Adrian Grima, Dr. Michael Spanjol, Professur Manuel Mifsud u membri li jgħinu, Giusi Gatt, Daniel Bezzina, Rita Saliba u Michael Degwara. Nirringrazzja wkoll il-Klab Kodba Maltin li qed jagħti 25 euro f'kodba lil kelliema li qed ikollna u lill-Fondi ta' Riċerka tal-Università ta' Malta li qed jiffinanzja dan il-proġett. Grazzi ħafna, lejl it-tajjeb.